Il-belt kospikwa Bormla issa l-potenzjal tagħha fit-turiżmu mniżżel fi ktieb ġdid, Bormla and its Tourism Potential, ktieb ġdid tal-Osservatorju dwar it-turiżmu f'Malta li juri sbuħija storika u kulturali ta' Bormla filwaqt li jitfadawl fuq il-potenzjal kbir ta' din il-belt tal-esperjenzi turistiċi sostenibbli b'valur miżjud. Il-ktieb mill-pinna tal-professur Godfrey Baldacchino, l-inġinier Paul Armikallef u Dr. John Vella tnieda mid-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg fil-Kunsill Lokali ta' Bormla. Huwa l-iktar ktieb reċenti f'sensiela ta' pubblikazzjonijiet mill-Osservatorju fl-Awtorità Maltija t-Turiżmu maħsuba biex jigwidaw lill-operaturi ta' din l-industrija lejn żvilupp turistiku iktar intelligenti, reżiljenti u ta' kwalità ogħla. Ktieb li jgħin lokalità storika u lokalità b'ħafna x'toffri mill-lat turistiku bħal Bormla sabiex teżamina il-prospetti tagħha għal turiżmu aktar sostenibbli fil-futur u tkun tista' tgawdija wkoll mill-suċċessi li pajjiżna qiegħed jikseb fil-qasam tat-turiżmu internazzjonali. It-tlet awturi li kollha għandhom rabta ma' Bormla jidħlu f'diversi temi fosthom għax Bormla jixirqilha tkun aktar magħrufa r-reliġjon u l-pellegrinaġġi f'din il-belt, in-niċeċ u l-monumenti fit-toroq tagħha, il-wirt militari u aspetti oħra kulturali, soċjali u industrijali. Bormla għandna ħafna x'toffri għat-turisti, speċjalment fortifikazzjonijiet, għandna diversi affarijiet mibnija mill-kavallieri, kif ukoll għandna wirt patrimonju ta' arti reliġjuża. Il-ktieb jinkludi wkoll kapitlu bl-idejat ta' residenti dwar il-futur tat-turiżmu fil-lokalità kif ukoll mappa logħba tfittxija teżor u rotot tal-mixjiet li jgħinu lil qarrejja jsiru aktar familjari ma' Bormla. Id-Deputat Prim Ministru Borg għalli din il-pubblikazzjoni tifforma parti mill-impenn strateġiku tal-Gvern biex ikun apprezzat, jitħares u jissettqu n-narrattivi u kulturi uniċi tal-lokalitajiet u l-komunitajiet Maltin u Għawċin.